Sal-lum twettqu 81% tal-miżuri tal-budget għal din is-sena. Dan intqal f'konferenza tal-aħbarijiet dwar l-implementazzjoni tal-miżuri tal-budget attwali fejn tnediet l-aħħar pubblikazzjoni minn sensiela bl-isem it-twettiq tal-budget. Waqt din il-konferenza li għalija kienu preżenti wkoll is-segretarji permanenti fih dan il-Ministeri ġifara dokument ta' twettiq tal-budget għad-9 sena konsekuttiva. Ġi spjegat kif kull xahar issir evalwazzjoni dwar liema miżuri ġew imwettqa saħansitra miżuri minn budgets preċedenti biex jiġi żgurat li ebda miżura ma tintilef. ċerti miżuri li minħabba n-natura tagħhom ma jiġux implementati dik is-sena jibqgħu jiġu immonitorjati sa ma jitwettqu. Sar ċen ukoll għat-taħdidiet li jsiru mal-stakeholders filwaqt li din l-analiżi qed issir b'mod aktar effiċjenti permezz ta' dejta fuq evidenza u teknoloġija ġdida u tiġdid kontinwa għal servizzi aktar kontabbli. Is-Segretarju Permanenti Ewlieni Tony Sultana spjega kif dan id-dokument jagħti xhieda ta' kemm sar xogħol mill-amministrazzjoni pubblika, l-aġenziji u l-entitajiet fih dan il-Ministeri. Ta' ħarsa lejn il-miżuri li twettqu u saru matul din is-sena minn dawk il-miżuri li ħarġu fil-budget li għadda. Nikkonfermaw li 81% tal-miżuri twettqu dak jindika x-xogħol li għaddej fil-servizz pubbliku, l-aġenziji u l-entitajiet tagħhom. Żied jgħid li rendikont tal-miżuri tal-budget u essenzjali għal aktar trasparenza filwaqt li spjega kif dan il-proċess jibda mill-għadda tal-budget stess meta d-diskors tal-budget jitqassam f'miżuri li mbagħad jibdew jiġu monitorjati. Il-kap taċ-ċivil qal li minn barra ċifra pożittiva dawn il-miżuri kienu miżuri b'impatt dirett fuq in-nies u aċċenna l-investimenti li saru f'diversi oqsma fosthom fil-qasam sportiv, fil-qasam soċjali kif ukoll sistemi aħjar tas-servizz pubbliku. Mill-aspett soċjali elenka titjib li sar tul din is-sena fosthom titjib fil-pensjonijiet, il-benefiċċju tal-in-work benefit żidiet fiċ-Children's Allowance u l-benefiċċji għal persuni b'diżabilità. Dan fl-isfond tal-impenn biex titnaqqas id-dipendenza minn fuq dawn il-benefiċċji. Il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana ħares il-qudiem ukoll lejn il-budget għas-sena d-dieħla li se jiġi ppreżentat nhar it-tnejn li ġej huwa elenka diversi sfidi globali fosthom gwerer, pandemija u l-inflazzjoni. Il-Ministru qal li minkejja dawn l-isfidi pajjiżna u l-qagħda fiskali tiegħu se jibqgħu b'saħħithom tant li dan il-budget se jkun lejra ta' ħafna pajjiżi. Dan il-budget soċjali mistenni li jkompli jipproteġi lin-nies biex l-għajxin tal-Maltin u l-Awċin jibqa' jitjieb filwaqt li joffri serħan il-moħħ huwa maħdum b'tali mod li jaħseb ukoll għal ġenerazzjonijiet ta' għada. Elenka wkoll għal għajnuna fis-sussidji li tammonta 350 miljun euro. Il-ħidma ta' dan il-gvern apparti li tilqa' l-isfidi li ġejjin minn pajjiżna taħseb ukoll sabiex ikun hemm biżżejjed riżorsi sabiex dan il-pajjiż ikompli jipprovdi edukazzjoni ta' kwalità, servizz tas-saħħa mill-aqwa, imma iżjed minn hekk ukoll inkomplu naraw li l-pajjiż ikollu r-riżorsi meħtieġa ħalli l-livell tal-għajxien tal-poplu Malti u Awċi jkompli jitjieb minn sena l-oħra. Sa dan it-tant wieħed jista' jsib dan id-dokument fuq is-sit uffiċjali servizzpubbliku.gov.mt format aktar sempliċi biex ikun jista' jinftiem faċilment.